Waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament, il-Prim Ministru Roberta Bela qal kif għal kuntrarju ta' żmien Gvern Nazzjonalista fejn il-ġenituri middle class kienu jiġu ntaxxati bl-ogħla rata, jiġifieri dik ta' 35%, taħt Gvern Laburista mhux se jkunu ħallsu xejn grazzi għall-ekonomija b'saħħitha li għandu pajjiżna. Dan hekk kif il-budget li għadda twettqu l-akbar tax cuts fl-istorja, hekk kif ingħataw lura 140 miljun euro lil kull ħaddiem. Żied jgħid kif minn sitwazzjoni fejn kienu jiġu intaxxati l-ġenituri f'paga minima, issa mhux se jiġu intaxxati ġenituri saħansitra paga medja. Gvern Nazzjonalista kif kien jitratta ma' dawn l-istess nies? Lil dan il-ġenituri middle class kien jintaxxhom bl-ogħla rata bil-35%. U taħt Gvern Laburista ma se jkunu qegħdin iħallsu xejn taxxa. Ġifieri ara naqra xi tfisser ekonomija b'saħħitha u fiex tirrifletti ruħha, jiġifieri minn sitwazzjoni fejn dan il-pajjiż taħt Gvern Nazzjonalista kien jintaxxa lil ġenituri fuq il-paga minima, il-Partit Laburista llum mhux se jibda jintaxxa lil ġenituri fuq il-paga medja. Dr. Bela ta' eżempji ċari ta' x'se tfisser din it-tax cut illum il-ġurnata u kemm se jibqa' flus fil-bwiet tal-ħaddiema, e kif aktar minn €250 miljun se jibqgħu fil-bwiet tal-familji. Ġenitur b'żewġ ulied li jaqla il-paga medja tal-lum fl-2012 taf kemm kien iħallas taxxa sur President. €3,900 fis-sena. Fi żmien 3 snin. Dak il-ġenitur tafu kemm se jkun qiegħed iħallas taxxa? Xejn laqqas ċenteżmu wieħed income tax. €3,900 illi issa se jibqgħu kompletament fil-but ta' dak il-ġenitur. U qed nitkellmu hawnhekk fuq min huwa fuq il-paga medja. Jiġifieri min jaqli iktar jew meta għandek iż-żewġ ġenituri fuq il-paga medja, it-tax saving huwa id-doppju. Sa dan it-tant waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament semma wkoll l-investiment li sar fil-pensjonijiet, kif ukoll fil-qasam tas-soċjal. Dan kif Gvern Laburista għaliex kabbar l-ekonomija seta' jżid is-servizzi, imma seta' jqaċċet ukoll l-isfel il-pis tat-taxxi anke fuq il-pensjonijiet. Dan fil-waqt li din is-sena biss żdiedet il-pensjoni waħedha bi kważi daqs kemm Gvern Nazzjonalista kien iżid l-allokazzjonijiet kollha. Dan kif 14-il sena Gvern Nazzjonalista kien iżid il-budget b'medja inqas minn €115 miljun fis-sena, fil-waqt li Gvern Laburista ta' kull sena żied il-budget b'medja ta' kważi €450 miljun, jiġifieri mal-4 darbit aktar mill-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ma kien jagħti ebda żieda fil-kola waqt li jinjora ir-romol u l-pensjonanti. Mana tafu fejn qegħdin, anzi tafu fejn sejrin. Sejrin lejn pajjiż ta' kwalità, lejn prosperità ġdida, lejn futur aħjar, fejn il-pensjonanti tagħna jibqgħu attivi jkollhom il-wens kollu li jeħtieġu mill-Istat, fejn iż-żgħażagħ tagħna jkollhom l-opportunità li jwaqfu l-aqwa startups, fejn il-ħaddiema tagħna jkollhom l-aqwa karrieri, fejn in-negozji tagħna jkunu fost l-aqwa fl-Ewropa, ekonomija b'saħħitha, futur għal uliedna.